Min baħar iżraq ħadd ismi, dan huwa l-motto ta' Żurriq. Ir-raħal ta' Żurriq huwa magħrufa tradizzjoni tas-sajd, tradizzjoni li naqset il-popolarità tagħha maż-żmien. Minkejja dan il-Kunsill Lokali ta' Żurriq ħadem biex din it-tradizzjoni terġa' tingħata l-ħajja permezz ta' attività bl-isem ta' Festa Ħut. Nhar il-Ħadd l-ewwel ta' Ġunju ir-raħal Żurriqi jerġa' jmur lura fi żmien u jinbidel f'raħal antik, ir-raħal tas-sajjieda. Festa Ħut hija festa li tiċċelebra din it-tradizzjoni, bejħ ta' ħut u kull tip ta' ikel tradizzjonali Malti. Mużika u personaġġi bil-biss tradizzjonali se jimlew il-pjazza ta' Żurriq biex bekk l-atmosfera tkun iktar ħajja. Bħala parti minn din l-attività, il-pubbliku se jkollu l-opportunità li jdur dawra mawit iż-Żurriq fuq lanċa jew luzzu. Is-Sindku ta' Żurriq Nejċis Farrugia jitkellem dwar din l-attività. Ħafna nies illum nistgħu ngħidu li jafu bija il għaliex daħlet fil-kalendarju tal-attivitajiet kulturali, Festa Ħut nistgħu ngħidu wkoll li hija popolari mhux ma' Żirraq biss iżda ma' Malta u Għawdex kollha. Għal dawk kollha li jixtiequ jiġu jieħdu l-ikla tal-ofsinhar ġewwa iż-Żurriq ħajkun hawn stand ta' apposta imtellaj minn ħut frisk mixwi u moqli dak il-ħin għal dawk kollha li jixtiequ jiġu jduqu it-toma Mediterranja. Is-Segretarju Parlamentari għall-Agrikoltura, Sajt u d-Drittijiet tal-Annimali Rodri Galdes sostna li dan il-villaġġ huwa sinonimu ma' diversi sajjieda u fisser kif fis-sena 2013 f'Malta kien hawn żieda fil-qbit tal-pixxi spat u t-ton. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari għall-Kunsilli Lokali Stefan Buontempo qal li din is-sena f'Malta u Għawdex saru 50 attività u 16 minnhom kienu relatati ma' Festa Ħut.